Bniedem ta' entużjażmu kbir għall-politika kien u entużjażmat għall-professjoni medika li qed jistudja għaliha. Kliem l-eks Ministru Laburista Micallef Stafrace ftit tal-minuti wara li tħabbret il-mewt tal-eks Ministru għas-Saħħa Ċensu Moran. Dr Micallef Stafrace jirrakkonta li ħadem mill-qrib ħafna tat-tabib Ċensu Moran b'relazzjoni ta' ħbiberija tagħhom tmur lura għall-bankijiet tal-Università. L-ewwel nett nista' ngħid li malli smajt il-mewt bil-mewt tiegħu ftit minuti ilu biex ngħid hekk. Tassew ħassejtni demmi saħ Ċensu Moran li konna fl-istess żmien kors flimkien u mediċina jina liġi. Konna ħbib ħafna. Waqt li stqar li jġib quddiem għajnejh bosta politiċi oħrajn li ħadmu fil-gvern tal-eks Prim Ministru jinnota li għal Dr Moran il-pazjent kien jiġi l-ewwel. Ċensu Moran kien bniedem iħobb il-pazjent. Il-pazjent jiġi l-ewwel, it-tieni, it-tielet u iżjed u xi idea ta' xi flus. Il-flus jiġu mingħajr ma tiġri warahom u bla ma tqis lilhom bħala li l-ewwel ħaġa f'ħajtek. Qal li Ċensu Moran kont issibu dejjem għall-pazjent lejl u nar u kien jispiċċa ħabib ta' kull familja. Qatt ma smajt xi ħadd jgħid l-istess kelma kontra Moran fl-eżerċizzju tal-professjoni tiegħu. Dwar il-ħidma politika tat-tabib Moran, Dr Micallef Stafrace jgħid li jagħmel ġid kbir u bena l-pedamenti tas-sistema tas-saħħa ta' pajjiżna fosthom il-ftuħ taċ-ċentri tas-saħħa jew il-polyclinics u anke l-kura tal-pazjenti Maltin lil minn xtutna. Ċensu Moran uża l-politika għal ġid tal-proxmu. Ċensu Moran qatt ma kellu ambizzjonijiet oħra. Illi il-professjoni tiegħu użaw bħala tabib, eżerċenti bħala tabib, imma użaw wkoll bħala Ministru tas-Saħħa. U dak kien jagħmlu b'entużjażmu kbir. Waqt li rrakkonta l-falliment ta' min kien ipprova jdaħlu f'nassa anki f'eżerċizzju tal-professjoni tiegħu, isemmi l-ispalla kbira li kellu mingħand martu Meggi. Kellu għajnuna kbira minn martu Meggi illi tilifa ma kienx kbira fl-età meta mietet Meggi u baqa' jħossha u baqa' il-mewt tagħha u baqa' isemmija sal-aħħar. Intant il-Partit Laburista qal li l-mewt tat-tabib Moran hija telfa għal Malta u għall-Partit Laburista. Fakkar li kien wieħed mill-politiċi Laburista li għexu żmien iebes ta' dnub il-mejjed. Huwa se jingħata l-aħħar tislima l-ħamis li ġej fl-10 ta' filgħodu fil-Knisja ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid.